Festivals Malta nedit il-programm għall-istaġun sajfi, xarejn ta' kultura kontinwa b'idejat ġodda u innovattivi, esperjenza li se tinħass minn kulħadd. Il-Festival Ana Fest, taħt id-direzzjoni tad-direttur artistiku Tiziana Kallejja, se jikkontribwixxi għal qawmien mill-ġdid tal-wirt storiku Malti imżewwaq mal-kultura tal-lum. Ġini Largotti se jkun qed jieħu xejra differenti programm għall-familja kollha. F'kummenti lil One News, Anabel Stivala, id-direttur ta' Festivals Malta, tat aktar tarif dwar dan il-festival. Fl-Ana Fest dis-sena għandna travelers li ħajkunu hemmhekk waqt il-festival ħajkunu il-focal point, għandna l-proġett ta' Skalt li huwa importanti ħafna għax jiċċelebra il-letteratura Maltija u għandna l-Xarazad li b'kollaborazzjoni mal-French Embassy qegħdin naħdmu flimkien fuqu. Issegwi l-Ana Fest hemm ġimagħtejn ta' arti varjata waqt il-Festival Malti Internazzjonali għall-Arti bit-tema tal-ilma. Il-Festival tal-Arti se jkun taħt id-direzzjoni ta' Ruben Zara. Il-festival mhux se jkun fil-Belt Kapitali biss, imma se jinfirex f'diversi lokalitajiet. Mużiċisti li ħajdoqqu taħt l-ilma, ħammorru fuq boat li ħanduru mal-port u naraw events ġodda. Il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici qal li dawn il-festivals iżidu l-viżibilità tagħna fl-Ewropa u lil minna u jipprovdu pjattaforma ideali biex inkomplu nippromuovu aktar it-talent lokali. Qal il-Gvern ukoll mezz biex jagħmel dawn it-tip ta' festivals aktar aċċessibbli għal membri tal-komunità minħabba li huma ċelebrazzjoni tal-identità tagħna bħala soċjetà. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.